Minnar it-tlieta jibdew il-laqat ta' gvern li jisma'. Laqat li fihom ministri, segretarji parlamentari u deputati laburisti se jkunu żduru lokalitajiet u jisimgħu x'għandhom xi jgħidu n-nies. Fl-ewwel ġimgħa ta' laqat, il-gvern għażel li jibda bl-edukazzjoni, saħħa u ambjent. Oqsma li kif spjega d-direttur tal-komunikazzjoni tal-gvern Kert Farrugia huma ta' priorità għal dan il-gvern. Nemnu li huma oqsma ta' priorità għal dan il-gvern u l-konkurrenza għal dawn il-laqat hija pożittiva ħafna. Fl-edukazzjoni anke niftakru mill-ewwel darba kienet waħda mill-iktar li konkorrew nies u din id-darba se nkunu qed nistennew konkurrenza qawwija wkoll għal konsultazzjoni pubblika dwar il-qasam tas-saħħa, qasam li ovvjament fih l-isfidi tiegħu minħabba s-sitwazzjoni li wiritna bħala gvern. Dan huwa l-ewwel gvern li qed jisma' dirett x'għandu xi jgħid il-poplu b'hekk qed iwettaq wegħda elettorali oħra. Permezz ta' dawn il-laqat, il-gvern se jkun iktar viċin il-poplu u se jkun qed jilqa' kull ilment u suġġeriment. Fil-post u waqt kull laqa se jkun hemm persuni inkarigati apposta minn kull ministeru biex anke jekk il-mistoqsijiet tagħhom jew is-suġġerimenti tagħhom ma jkunux jistgħu jagħmluhom dak il-ħin pubblikament minħabba li l-ħin huwa limitat, se jkun hemm nies apposta li jkunu qegħdin jitkellmu mal-persuni li jiġu għal dawn il-laqat u nkunu nistgħu nagħmlu follow-up ta' dak kollu li jkun qed jiġi suġġerit jew jekk ikun hemm il-menti mill-persuni u mill-pubbliku li se jipparteċipa f'dawn il-laqat. Fl-ewwel sensiela tal-laqat ta' gvern li jisma' ipparteċipaw ma' 13,000 persuna. Bl-aktar laqat li ġibdu parteċipazzjoni tal-pubbliku kienu dawk relatati mal-edukazzjoni, s-saħħa u l-qasam soċjali. Daw kollha li jixtiequ jipparteċipaw f'dawn il-laqat jistgħu jċemplu fuq in-numru 8007 2207. Il-laqat jintemmu fl-10 ta' Marzu fejn dakinhar il-pubbliku jkollu l-opportunità li jiddialoga direttament mal-Prim Ministru Joseph Muscat.